Il-Ministru stingat fit weġiba parlamentari għall-mistoqsija tad-Deputat Laburista Joe Samut ikkonferma li l-pagi tal-ogħla uffiċjali ta' Transport Malta qed jinħadmu mill-kumpanija privata tal-awdituri PricewaterhouseCoopers dan minkejja li fi ħdan din l-awtorità hemm Dipartiment tal-Accounts. Għal dan is-servizz il-kumpanija PricewaterhouseCoopers tħallset aktar minn 9,000 euro għal perjodu ta' bejn Marzu 2010 u Marzu 2012. Fost l-ogħla uffiċjali f'din l-awtorità, Emmernestonna kan vażer ewlieni ta' Austin Gatt li nhar il-Ħamis tqabbad mill-Partit Nazzjonalista biex flimkien ma' grupp ieħor ta' kan vażers ta' Austin Gatt jieħdu f'idejhom is-sigurtà tad-Dar Ċentrali. Mistoqsi fil-Parlament biex jippubblika l-kuntratt li għandu dan il-kan vażer tiegħu f'awtorità li taqa' taħtu, Austin Gatt irrifjuta. L-istess għamel meta mitlub jgħid kemm qed jirċievu f'salari kull uffiċjal li f'din l-awtorità. Għal din il-mistoqsi Austin Gatt qalbis li l-pagi jvarjaw bejn 39,000 euro u ftit aktar minn 66,000 euro fis-sena flimkien ma' performance bonus ta' 15%. Fil-qorti kien anke ħareġ li Ernestonna kien tal-ordni bħala uffiċjali ta' Transport Malta biex jitneħħew il-billboards tal-Partit Laburista. Tonna li huwa tal-ġaketta l-blu għandu wkoll żewġ impjiegi oħra apparti dak fi Transport Malta u jokkupa l-karika ta' Chief Security Officer fil-Freeport kif ukoll jokkupa l-karika ta' Authorized Officer ma' tribunal lokali ta' lokalitajiet li inċidentalment jaqgħu kollha fid-distrett ta' Austin Gatt.